Il-ġimgħa filgħaxija, l-Għaqda Madonna tal-Grazzja b'Banda San Michiel se tkun qed iżżewwa is-sema fuq Ħażabbar permezz ta' spettaklu bi drones sinkronizzati mal-mużika li se tiġi interpretata mill-banda tal-istess Għaqda. Għal dan l-ispettaklu li se jkun qed jieħu madwar kwarta u tħejjiet għalih ħaddu madwar 6 ġimgħat se jkun hemm taħlita ta' mużika, dawl u anke lob tan-nar. Iżda fuq kollox se jiġbed l-attenzjoni l-ispettaklu b'madwar 180 drone li se jkunu qed jixxielu minn fuq il-Knisja tal-lokal u jħolqu diversi simboli differenti kif ukoll inkwadraturi tal-Madonna nnifisha. One News żar l-għalqa fejn kienu qed jisiru l-aħħar preparamenti għal dan l-ispettaklu fejn iltqajna mal-President tal-Għaqda, Quentin Sherry, flimkien ma' membri u volontiri oħrajn. Sherry qasam l-idea li l-Għaqda għandha biex tintegra l-element teknoloġiku mal-festa tradizzjonali Maltija. Lejla ser nkunu tinħaltu l-aspett tradizzjonali tal-festa Maltija ma' teknoloġija moderna fejn permezz ta' dawn id-drones nkunu qegħdin nuru numru ta' simboli li jirrappreżentaw lil Ħażabbar u anke t-tradizzjoni sabiħa tal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Din hija l-ewwel darba illi festa Maltija qegħdin naraw din il-teknoloġija tiġi użata bħala parti minn ċelebrazzjoni ta' Marċ.